Matul il-jum tat-tnejn kompla l-ġuri ta' Ronja Zoppardi magħruf bħala Sufu akkużat bil-qtil ta' Teresa Bondin ta' 48 sena minn Raħal Ġdid. Filgħodu sar l-aċċess fuq il-post fi triq il-Madonna tal-Ħnina Żejtun fejn fit 18 ta' Ġunju tal-2005 kien esplodit bomba li waslet għall-mewt ta' din il-mara. Zoppardi huwa akkużat ukoll bl-attentat taqtil ta' mara ta' 60 sena miż-Żejtun li meta splodit il-bomba nzertat qrib il-vittma u li sofrit ġrieħi gravi kawża taħruq. Il-mara ta' 60 sena miż-Żejtun kienet rat raġel ipoġġi basket tal-plastik qrib karozza u hi kienet ġibdet l-attenzjoni tiegħu biex ma jħalli skart. Minnaħa tiegħu ir-raġel ma kienx ta' każ il-mara u telaq minn fuq il-post. Dakinhar stess aktar tard l-istess mara ħarġet biex tneħħi l-basket u ltaqet ma' Angela Bondin ta' 48 sena. Kien dak il-ħin li seħħet l-isplużjoni li waslet biex iż-żewġ nisa jsofru minn ġrieħi gravi u għal daqstant kellhom jittieħdu l-isptar għall-kura. Sfortunatament Bondin mietet fl-isptar sal-luqa fit 8 ta' Lulju 2005. Fil-preżenza tal-imħallef Michael Mallija, il-membri mill-prosekuzzjoni u d-difiża kif ukoll l-akkużat stess u l-ġurati raw minn fejn għaddiet il-karozza li allegatament Zoppardi ħareġ minnha u poġġa l-bomba. Lura fil-qorti aktar tard xiet it-tabib Patrick Farrugia li ra li l-waħda mill-vittmi meta din kienet iddaħlet l-emerġenza issofri minn ħruq. U wara x-xida tiegħu il-prosekuzzjoni ddikjerat li m'għandix aktar provi xi tressaq. Il-prosekuzzjoni temmen li għalkemm il-bomba qatlet lil Angela Bondin u darbet serjament lil mara ta' 60 sena kienet intenzjonata għal mara oħra.